Sijat wara l-istħarriġ tat-Times li wara kif il-Prim Ministru żied il-fiduċja filwaqt li Bernard Grech naqqas esponenta tal-Għaqda Repubblika Occupy Justice u Manuel Delija qalet li tlieta se ssir protesta l-belt biex jonqos id-distakk bejn iż-żewġ mexxejja. Aħseb wara kieku niżlu n-nies fit-toroq kemm jonqos iżjed id-distakk, saħqet fi grupp ristretta sostenituri tal-Partit Nazzjonalista. Ir-rabta tar-Repubblika u l-Occupy Justice mal-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Bernard Grech komplit toħroġ fid-der fl-aħħar ġimgħat anki wara l-laqa bejn it-tmexxija Nazzjonalista u l-Għaqda Repubblika biex tiġi diskussa strateġija politika. Il-protesta li suppost se tipprotesta fuq materjal qarrieq fuq l-internet li ttella f'isem qatt ta' persuni ġiet imbuttata wkoll minn Jason Azzopardi, id-deputat li kien ħareġ bil-Blue Heroes. Fl-aħħar jiem meta Adrian Delija reġa' kien taħt attakk fejn saħansitra tar-Repubblika talbu għar-riżenja tiegħu fuq allegazzjoni ġodda li kien f'kuntatt ma' Jorgen Fenech waqt dibattitu parlamentari dwar 17 Black, il-kandidat nazzjonalista Awċi Alex Borg ħareġ jitlob li tmexxija nazzjonalista biex tiddistakka ruħha minn għaqdiet bħar-Repubblika u l-Occupy Justice. Għal dan Borg ġie majjar faxxist minn ħu deputat nazzjonalista Karol Akolina. Borg huwa kandidat fuq 13 il-distrett u meqjus bħala teddida għal Chris Said, id-deputat li ħadem il-kampanja ta' Bernard Grech biex sar kap.